Casaltola Pordofondic. السيرة كابتانا بالضبط. ايوه من الانتيك طبعا كان 94 Daniel.
طيب. Thank you. سلام. ciao. لسه بكلمكم. لسه اسمع ليه؟ هاي عنده موضوع سيبني. illum raħli ġid. Erba' minn sanawat. Grazzi tal-li ġejtu hawnhekk. Merħba l-Silku, ġejtu l-Nisa, diversi membri parlamentari, il-Markel Forzament, il-Sottoċinino, President tal-Reġjun. Grazzi, Sr. Presidenti, għal-ġidra, għal-Sostini għal-Għu. Dinja serata n-sefnu ċelebrata għal partikolari. Erba' minn-sena minn għal-ġid. Ma kienx faċli, biex għal-ġid twilet. Imma l-istorja ma konċi daħawla għafna t-taqna. Ma mill-istorja tħaba daċċin biex kellu għal-ġid. Il-Gran Mastru. Ma dejjem kellu għal-qalbu dan il-post li għillu tal-Erin. Hekk kienu l-fabri tal-Erin. Anke qabel ma kien Gran Mastru, kien viċin tal-post. Għax kien jiġi kaċċi għaw. Erba' minn sena wara ħarġejtu l-Abriju. Llum nistgħu nikkonsidraw bħala il-kapitali tal-naħa t'isfel ta' Malta. Mimli b'affarijiet kummerċjali, b'spazji miftuħin,
il-Knisja Bażilika fil-Kisba u poplu tal-ħaġbejt li huwa dedikat u kburi tal-raħa. U għadha stant il-lum għal-ġejna. Ġejna hawn biex nagħmlu din il-kommemorazzjoni ta' 400 sena. Bdejna billi il-korteo li telaq minn fejn il-Knisja ta' Santu Valdesca, l-ewwel Knisja li telaq maslu tal-Ordez Vejku, ma konx waħdu, skużani ġo. U dan allura wasalna bil-banda li hija komposta mit-tlet banet li għandna għal-ġid. Wieħed ma jistax ma jgħux kuċin il-lejla tal-Ordez Vejku, il-banda l-għol, il-banda l-ġista sittar u il-banda l-għaxħafra. U għal-abstant din is-serata ħabbhom dal-pakkisti li huwa proxmi. U nirringrazzjaw. Din is-serata hija organizzata mill-Kumitat Organizzattiv tal-Anniversarju ta' Pawla kif dan il-Konsil Lokali. U għadin jisamu l-Konsil Lokali id-diskorsi tagħna lejla ikollhom ċertu preċedenza. U nixtieq nistieden għall-ewwel diskors tiegħu lis-Sindku tal-Ħaġid is-Sur Jason Sindku. Sena kulħadd, grazzi John. Fl-aħħar wasalna li nibdew. Kif jgħid il-Malti, il-bniedem jipproponi u Alla jdisponi u xemxu xida Alla jafmeta. Onorevoli Ministru Chris Bonnet, President tal-Reġjun Port, Sur Paolo Farrugia, sħabi il-Kunsillieri, il-Kappellani tal-Parroċċi tagħna ukoll tal-Komunità Franġiskana ta' Inkwiri ta' Sant'Antin, mistednin distinti u poplu ta' Casal Pawla. Merħba f'dan ir-raħal imwaqqaf 400 sena ilu mill-Gran Mastru Antoine de Paul, propju minn dan il-post. Hawn diversi lokalitajiet madwar Malta li nataw xi titlu minn xi Gran Mastru. Iżda r-raħal tagħna twaqqaf propjament mill-Gran Mastru nnifsu. Kif jgħid l-istess motto tiegħu Ordo Condolit, li bimsinna jiġi l-ordni bnieni jew l-ordni waqafni. Lura fl-istorja, minn meta De Paul kien għadu kavallier, kellu loġġa faċċata tiegħi fit-tarf ta' dik li llum sejħula Triq l-Altara. Fil-fatt, l-antiki kienu jsejħula Strada Loġġa. Din il-loġġa De Paul kien juża biex fiha jżomm l-odda tal-kaċċa li kien jipprattika ġewwa Kormin. Meta laħaq Gran Mastru mbagħad minn din il-loġġa żviluppa f'lokalità sħiħa, propju f'dan il-post fejn illum se nħallu legat fuq l-art. L-art ta' żiża li aħna nsejħula ir-raħal tagħna. Tul dawn l-400 sena jabdew dan ir-raħal ra ħafna ġrajiet li komprew sawruh. F'dak li hu llum. Tul l-400 sena ra is-sabiħu l-ikraħ, it-tluf u l-insur tal-ħajja. Ra ġenerazzjonijiet jintemmu u oħrajn jitwildu u juhdu posthom. Radu trattamenti pass wara pass. Xillum għandna raħal m'għadux biss il-legat tal-Gran Mastru fostna imma sar ukoll ċentru kummerċjali tan-naħa l-isfel ta' Malta. Lokalità bi knejjes, gażini, ċentri u fuq kollox djar ta' familji li jiffurmaw din il-komunità bi-kburija tassew ngħidu li aħna Pawlisti. Ippermettuli nagħmel ftit ringrazzjamenti hawn il-lejla. Nibda minnek, Sur Chris Bonnet, li kull darba li nċempillu l-ewwel kelma li jgħidli x'reġa' nagħla. Biss però ma nidejjaqx itorbok kull darba biex inkomplu naraw aktar proġetti madwar ir-raħal tagħna u grazzi għalik illum se nawguraw parti żgħira minn dak kollu li hemm preparat sabiex insebbħu din il-pjazza. Il-dur fuqek, Sur Paolo Farrugia, President tal-Reġjun Port,
li fil-waqt li aħna bħala raħa qegħdin niċċelebraw l-400 sena, din is-sena ir-Reġjun Port u li aħna nagħmlu parti minnu qed jiċċelebra r-Reġjun tal-Kultura. U nixtieq nirringrazzjak għall-għajnuna li għoġbok tabina għall-attività tal-lum. Persuna oħra nixtieq ngħidilha grazzi huwa s-sur Stephen Lu, l-CEO ta' Infrastructure Malta, li dejjem sibtu ta' support f'kull proġett li qed isir madwar ir-raħal kollu. Ringrazzjament speċjali ieħor imur lejn il-Perit li ħassib jiddisinja u jagħmel il-pjanta meħtieġa ta' dak kollu li se jsir sabiex insebbu din il-pjazza. Qed nirreferi għal Perit is-Sur Roderick Spiteri li perswas li għamel dan ix-xogħol kollu minn qalbu għax huwa Pawlist u f'ukoll kien sindku ta' dan ir-raħal. Il-Perit Kajli, Boċ White, li għalkemm ta' xiliza kull min jaf li kejjus. Jienu Kajli nkejna ħafna lil xulxin dan l-aħħarien, nispero minn qalbi ngħidlek grazzi Kajli ta' dak kollu li għamilt li wasalna sal-lum kollox lest biex inawduh. Grazzi minn qalbi wkoll il-ħaddiema tal-Kunsill Lokali, speċjalment is-Segretarju Eżekuttiv li dejjem insibu wkoll ta' spalla. Grazzi lill-membri tal-Kumitat Organizzattiv li matul is-sena li għaddiet għamilna diversi laqgħat sabiex jitħejjew tal-attivitajiet li qed nagħmlu matul din is-sena ċentinarja. Attivitajiet li kollha qed isiru taħt is-supervizjoni tas-Sur Julian Farrugia li huwa d-Direttur Artistiku u l-Producer is-Sinjura Rose Piccinino. Grazzi mill-qalb. Grazzi lilkom Kumitati tal-Ħaddiet tal-Lokal tagħna tal-kooperazzjoni kbira li sibna sabiex illum il-kol flimkien xtajna nagħmlu din il-ġurnata kommemorattiva. Fl-aħħar mhux inqas lilkom sħabi kunsillieri li dejjem nixbdu l-ħabel flimkien għal ġid tal-lokalità tagħna. Illum din l-iskrizzjoni se tkun inawgurata mill-Ministru. Iżda mhux biss, miegħu se jinawgurawha wkoll xi tfal. Dan għandu sinifikat qawwi għaliex illum qed niċċelebraw anniversarju, jiġifieri tifkira ta' snin li għaddew. Imma mhux biss, irridu niċċelebraw ukoll permezz ta' dawn it-tfal il-ġenerazzjonijiet li ġejjin u nħallu fihom legat ta' kemm hu sabiħ li tissejjaħ Pawlist u li tkasar Pawla. L-ispirtu ta' dan ir-raħal li mhux biss baqa' ħaj wara l-sena li għaddew imma tkattar u kiber u hekk jibqa' jikber is-saħħa għal-ġejjin. Grazzi. Sur Sidku, grazzi. Insek issemmi il-laqa li ħallilna darba. Aħna tal-għaxin, jisibunna miljonin. Jiena ġibri għaxin su. Din sena ta' sabiħa ħafna li se tibqa' f'moħħna għaliex hija xi ħaġa speċjali li ħadda lillum fil-tina moderna. Mmexxija mit-teknoloġija. Niċċelebraw xi ħaġa li tmiddet 400 sena ilu. U interessanti li kważi nistgħu nżommuha bħala ġoħna. Qatt m'għandek tinsa minn fejn tlaqt. U grazzi għall-akwa l-ebol illum wasalna. U biex inkomplu bid-diskorsi tagħna lejla, issa nixtieq nistieden magħna il-President tar-Reġjun Port, is-Sur Paolo Farrugia. Kollegi, konsiljera, lilkom Pawlist bħali, għaw mistanta għadet il-Pawlist jiva. U ma nitjaqx, il-Pawlist jimwilet l-sata u eċ il-Justi. Bis, 52 sena jilu immu fjata ħadna ġin. Għana t-kellim 20 sena, pero għara 26 sena, il-ħad nisibtu ħadna ġin. Pero ma nistaħħa li niftaħar nistaħħa kolla li jira. Ma nistaħħa nejt il-ħadna ġin maħabbek 20 sena sintu.
ويصير الحالة بلا شيء سنة قصيدة دارته però jien Pawli Mary Pawli sabeħ 20 sena university fej emilkom fejn jesad fejn naslu tal-roħ. Jien mill-lum tal-nizari konna nagħmlu kollu ma' Kristorja. Mbagħad jittal-ordes kif sar il-parroċċa il-ħajti tagħna ġimgħa tal-ordes kif għaxkata Kristorja. Pero nija parti partieni Kristorja. Kristorja b'ta' imma soħa. Biex fil-preżent li jiena President tal-Reġjun. Dan huwa waqt li l-Reġjun li kont fih. Kont fil-Reġjun kulhom, u r-Reġjun kol. Però raħal xnik dejjem fil-forma parti mill-Reġjun tiegħi, minn it-taħħal. Sussitu jiena minn hawn qiegħed inweda ta' dejjem sa fejn il-possibbli. Tittixni saħal dejjem. Jien ħaġa Pawli. Għandna ġaġa nkom ma nixtieqnu bil-qattarixxita jiena nawrura bil-okkażjoni mill-laqgħa ħadna pjaċir nara bil-waqda speċjalment Bejban. Naf li Bejban dal-waħra jkun hemm nafiki però rikki meta jkunu ħelti. Huwa tajjeb jiena li nisnobbu iktar. Għadda l-oħra nirringrazzjahom dan l-istedina u nagħmlu l-400 sena ta' Pawla. Grazie President tal-Reġjun Board, Sur Paul Farrugia. Issa nistieden il-Ministru Chris Bonnet ta' diskors tiegħu wkoll għal din is-serata tal-kommemorazzjoni ta' 400 sena mill-Revoluzzjoni. Grazie John. Għaribna mill-ewwel bil-premessa naħseb smajtu biżżejjed li l-sħabi li tkellmu tal-aħħar tleġġimat, allura ma nipprova insomma fil-qasir għax fatilkom bista ġoħra nisimgħu ħafna minn għandna. Insellem is-Sidku il-Jason, President tal-Reġjun, Pawlu Musilliera, kollha li qed nagħmlu tal-kollegi. Jiena il-lejla tajt tisma' tajġejna u l-lejla wieħed jista' jgħid tisma' ġejna biex nixtieqa. Kulx tajt il-bank, ġejna biex nixtieqa. Però jiena jiena affarti li nagħmlu jista' jaqal bini kollu, jista' jaqal bini kollu, pero raħa li jibqa' għax raħa li jgħal ħama fl-art propju għalli ir-raġuni. Però ġejna hawnhekk mhux sempliċement biex iżda biex nagħmlu dak li jagħmel l-ħaġġiġ kuljum illi minkejja illi jaħdmu. Ġo l-istess raħa għandna affiljazzjonijiet differenti politiċi, ta' banda, ta' festi, ta' parroċċi, nista. Dan raħa jagħmel xi ħaġa mogħtuli. Meta jkun hemm bżonn, meta jkun hemm xi ħaġa qasam illi nagħmlu kollha fil-kien tal-komunità waħda, kun nagħtika waħdek, u tagħmlu lejla mhux lejla. Jienkom kollha illi tagħmlu dan ir-raħal sabiħ illi huwa jiena minix Pawlist. Qatt ma pretendejt li jien mhux bħal Pawlu, Pawlist sajjeb. Jiena minsija dik il-ħaġijiet jiena bdejt dan il-perkors tiegħi wara ħaġijiet. Għax għandi jgħid l-ewwel jiena li l-familja tagħha huma Pawlisti daqshom. Pawlisti daqshom nafx ngħid għax wieħed kif jgħidu u speċjaw ir-ħaġijiet. Però f'dawn l-aħħar snin, mhux dawn l-aħħar snin, għax dawn l-aħħar snin wara
oramai nistin issa involut dan il-laħal. Dan il-laħal nara affarijiet li jassimilaw ħafna ma' dawk li huma il-valuri tiegħu. Familja il-ewwel valuri li għandhom huwa l-imħabba. Hawnhekk nara ħafna nies jibbdaw ta' xulxin ħaddu ħaġa tal-lejl. Ġew fil-għodu pjazza l-sib in-nies li veru li xulxin fuq kollu. Però għalina ħares barra u jipprova hekk nofs ta' kelma jew kontra il-persuna jew kontra għax jitluh. L-imħabba li għandhom għal xulxin minkejja kollu u l-imħabba li għandhom għal aħħar ma tantx raħ. It-tieni u naħseb huwa valur importanti immens li tal-ilm. Il-valur tas-sakrifiċċju tal-ilm. Dan il-raħal huwa verament raħal speċjalment dawn l-aħħar 150 sena kien magħruf bħala il-bennina tal-ħaddiem Malta, tal-ħaddiem illi jaħdem il-farza, tal-ħaddiem illi jaħdem ix-xibrin, tal-ħaddiem illi għadha nismatura l-kajta fl-istejn minn ħafna ġuħ, għadha minn ħafna faqar, però dejjem poġġa il-valur tax-xogħol. Għandna familji, għandhom familji li ġeħadunna, familji li ġurnata, u rili ġurnati, dawk l-istess familji huma simbolu ta' kemm għalhom nies x'inhu l-valur tax-xogħol, dak għalhom hawnhekk jekk ma tagħllim xejn, tagħllimt illi jekk taħdem u jekk tagħmilha bis-serjetà u tagħti qalbek fix-xogħol tiġi ppremjat. U hawnhekk it-tielet valur, il-valur tal-komunità. Dinja pajjiż fejn huma jmur is-snin tal-diffiċli minħabba l-ħajja maġla u teknoloġika teħtieġu jsir volontiera biex issir nies li jkomplu ruħhom fil-komunità, hawnhekk għandna jbieħ għawdiet illi kollha jkunu nies li huma ħajjin. Affarijiet illi tarhom fil-kula oħra, però ma tarhomx kollha flimkien fl-istess ħaġa. U hawnhekk isibu kollha. Dik hija xi ħaġa illi tagħmel ħaġa jkost ikun rejt. Mill-festa l-ġimgħa kbira għall-Knisja, għall-kwartet tal-futbol, u inkredibbli ma tafx xi ħaġa bħalha, però Ġelati, affarijiet illi jaqduna u jagħmluna differenti, però fl-istess ħaġa, fl-istess ħin jagħmluna ħaġa waħda li nagħmlu. Ma il-Lukas ma li kieku debol, illum jara. Tajt, kien isomma l-ħibżek kol, kien ikun supporter ta' l-ħibżek kol, kien ikun il-ground mara l-ħibżekna. Jgħu forsi xikultant tisamja ġerefe kif għodda kon jgħadak fuq il-għare perfetti, kif għodda kon ma jgħazirx il-għadda l-ġuristi, għodda kif għodda kon l-għadda. Imma kif għodda kon l-sirki l-għodda u l-għadda. Kif għodda u jittaqqa ma' erba karattri illi kebna rawa fil-pjazza. Kif kien jirrela għadda kien iġibru ta' gramma s-sur kien jittaqqa maħħom fil-pjeda u jgħodda fil-għoddu u jħallin il-dak l-għalmus. Ġimir naħseb jkun kif għodda għawet. Il-kulturi illi minkejja li ma kienx qed jimmaġna skultura għal popolazzjoni ta' familja kbira nies il-perdono. Fare ta' l-Università l-Italja li wasal biex naraw. Vera kien kollha ħarajt. Din ħadhom waħda biex naraw. Dinja waħda mill-ewwel affarijiet li qegħdin nagħmlu din is-sena. Is-sena 26 insertat is-sena tal-elezzjoni ġenerali, però nafu li ħadmu l-40 sena tal-aħħar ġdid ma ħadmux bażi issa. U ringrazzja l-ġejsi mill-Rows u l-Kumitat organizzattiv kollu li jom għaddejju laqgħat u sa nagħmlu ħajħaw tal-affarijiet ġejjin apparti dak li aħna nagħmlu llum
l-istatwa tal-Nepal li ġejja tal-waqt il-ħana il-pjazza il-xogħol ta' iżjien il-pjazza kif ukoll is-setem il-kappellan illi nagħmlu ħafna xogħol biex nerġgħu nirrestawraw il-kompless tal-Bażilika tagħna kif ukoll huwa xi ħaġa li qed jagħmluha kien ta' Korea ħasra ma ssibx li nixalu il-Knisja kollha kemm bil-faċċata u bil-dawla kollha. Da kollu għal-kelmi sira, nagħmel sira, però adottat wow list. Happy birthday, Raħal ġdid. Grazie. Casa Paola Pordo Condivic. Grazzi l-Lieutenant kolla wahda l-innu ġdid il-Paola sa nistieden lill-Kappellan tal-ġdid sabiex ibirek din l-irħama kommemorativa tal-400 sena ta' Casa Paola. Nisem tal-missir tal-Iben tal-Ispiritu Santu Amen. Missirna li jinti bismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull tritint kif issemek da fl-art. Nitolbuk mulej li mhux biżbirek din l-irħama ma tbirek ukoll laqda u l-imħabba li tirrenja fostna, għamel dak kollu li għamilna dak li aħna, dak kollu li jaqadna, dak kollu li jagħmilna poplu wieħed, nibqgħu nużżuh u
u nibqgħu nagħtu xhieda tal-imħabba tiegħek. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Grazzi Kappellan, grazzi lilkom sinjuri li attendejtu għaw l-lejla, big burija najta xena Pawlistu Viva l-ġdid!